Bħala żewġ stati membri fl-Unjoni Ewropea, Malta u Spanja ilhom għal snin twal igawdu minn relazzjoni bilaterali mill-aqwa. Dan għaliex it-tnejn għandhom interessi komuni għal qalbhom. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta snejn laqa fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista lill-Ambaxxatriċi Spanjola għal Malta Consuelo Femenia. Bernard Grech fakkar kif għal dawn l-aħħar snin iż-żewġ pajjiżi ħarsu lejn xulxin b'rispett, f'waqt li tkellem fuq l-importanza li jkomplu jisaħħu r-relazzjoni ta' bejniethom. Min-naħa tagħha l-Ambaxxatriċi Spanjola qalet li huwa importanti li jkun hemm diskussjoni mal-partit fl-oppożizzjoni għax l-oppożizzjoni hija l-gvern alternattiv u ma tkellmu fost oħrajn dwar iż-żgħażagħ u l-anzjani u r-rwol tagħhom fis-soċjetà. Għal din il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-affarijiet barranin Carmen Fsud Bonnici u mis-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Rosalind Borchnight. Din il-laqgħa kienet parti minn sensiela ta' laqgħat li qed jagħmel Bernard Grech ma' numru ta' ambaxxaturi sabiex tkompli tissaħħaħ ir-relazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fuq livell internazzjonali.